Inizjattiva fil-qasam edukattiv se twassal biex tul ix-xhur tas-sajf grupp ta' għalliema Maltin jingħataw l-opportunità li jmissu bidejhom dak li qed titlob l-industrija mill-istudenti li għallmu huma stess. L-inizjattiva magħrufa bħala Go for Industry ser twassal biex 15 l-għalliem minn skejjel u dipartimenti differenti jagħmlu 5 ijiem jaħdmu u jirriċerkaw il-bżonnijiet tal-industrija ma' wħud mill-kumpaniji ewlenin f'pajjiżna biex jidħlu lura l-sena skolastika oħra barfien ta' realtajiet barra mill-bibien tal-iskejjel. Ġenis Formosa, għalliema tal-bioloġija f'livell sekondarju, stqarret ma' news li din hija ċavetta li se toħloq pont bejn il-kors universitarju li wassal biex wieħed isir għalliem u l-prattiċi tal-industrija. Bħala għalliema naħseb din hija esperjenza importanti ħafna x'bażikament aħna wara l-università ma kenniex din l-opportunitajiet fejn nitlu fl-industrija u eżattament nkunu nafu l-istudenti x'ħajkunu jagħmlu jekk jitlu f'din l-industrija. Iżdet tgħid li tinsab ħerqana għal dan l-iskambju biex issaħħaħ l-għarfien tagħha bi preparazzjoni għal sena skolastika ġdida f'Settembru li ġej. Jiena bħala għalliema tax-xjenza hija importanti għal esperjenza importanti biex jiena nkun nista' nagħti lill-istudenti ċertu values u ċertu tagħlim li ħajkunu jużaw meta huma ħajkunu fix-xogħol. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Edukazzjoni Dr. Frank Fabri stqar li dan huwa wieħed mill-iżjed passi importanti lejn sistema edukattiva iżjed holistika li tqarreb lil ħaddiema ta' għada lejn l-industrija ta' pajjiżna. U żied jgħid li din ħolqa waħda f'kull għana ta' inizjattivi li se jtejbu l-vjaġġ edukattiv. Fosthom ir-riformi fis-sillabi li se jiġu implementati fis-sena skolastika l-ġdida u l-investiment ta' 20 miljun euro f'77 workshop ġdid fl-iskejjel sekondarji.